Tnediet l-ewwel Legal and Finance Grant, skema ġdida maħsuba biex tgħin lill-artisti, lill-prattikanti kreattivi u lill-organizzazzjonijiet kulturali jiksbu pariri professjonali legali u finanzjarji. Permezz ta' din l-iskema l-benefiċjarji jistgħu jingħataw sa massimu ta' 3,000 euro bil-fondi jkopru b'mod sħiħ l-ispejjeż eliġibbli relatati ma' servizzi professjonali. L-għotja ġiet żviluppata wara konsultazzjoni mal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Industrija tad-Divertimentu l-Arti u għandha lan li tindirizza bżonnijiet prattiċi tas-settur kulturali u kreattiv. Il-fondi jistgħu jintużaw għal pariri dwar kuntratti, proprjetà intellettwali, ġestjoni ta' drittijiet, taxxa, kontabilità, ippjanar finanzjarju, assigurazzjoni u obbligi regolatorji marbuta ma' xogħol artistiku jew kulturali. Il-Ministru responsabbli Malcolm Pola Ġużgalja qal li l-Gvern iqis il-kultura bħala l-investiment li jsaħħaħ mhux biss il-kreattività iżda wkoll l-ekonomija u s-soċjetà. Fl-aħħar mill-aħħar fil-fatt in line mal-Vision 2050 aħna qegħdin naraw il-kultura bħala waħda mill-pilastri ekonomiċi tal-futur. Waħda mill-affarijiet importanti huwa li però meta persuna jkun qiegħed jibda is-settur tiegħu b'mod professjonali qed jibni struttura, l-aspett legali u l-aspett finanzjarju huma importanti ferm u kultant jaf ikunu daqsxejn uġigħ ta' ras mhux ħażin. Il-ċermen eżekuttiv tal-Kunsill Malti għall-Arti Luke Dalli spjega li artist illum mhux biss joħloq xogħol artistiku, iżda jmexxi wkoll il-karriera tiegħu bħala professjonist b'responsabiltajiet legali u finanzjarji. Smajna il-karba tal-artisti u l-pratikanti kreattivi li kellhom bżonn għajnuna finanzjarja mill-gvern sabiex jingaġġaw professjonisti bħal accountants, awdituri u nkella avukati biex jituhom daqqatit ukoll fil-karriera tagħhom biex il-ħin li għandhom jużawh sabiex jaħdmu fuq l-espressjoni kreattiva u mhux jaħlu in inverted commas ħin fuq l-amministrazzjoni. Badna mill-portafol ta' fondi tal-Kunsill badna 100,000 li ħajjiġu mogħtija 3,000 lil kull applikant. Id-direttur tal-fondi tal-Kunsill Malti għall-Arti Rita Falzon qalet li l-għotja tiddirizza ħtieġa ta' għajnuna legali u regolatorja għall-artisti u l-organizzazzjonijiet kreattivi filwaqt li hija konformi mal-karta dwar l-istatus tal-artist. Sa dan it-tant is-Segretarja Ġenerali tal-MIA Nicole De Bono qalet li l-iskema frotta kollaborazzjoni mal-Kunsill Malti għall-Arti se ssaħħaħ il-ġustizzja, trasparenza u l-governanza fis-settur kreattiv.